Il-whip tal-grupp parlamentari Nazzjonalista David Agius qal li dwar il-vot fuq l-Unjoni Ċivili u ma xtaqx free vote kif xtaqet id-deputat Claudette Buttigieg. Deputat Claudette Buttigieg għadha jkollha free vote. Sar li jkollok free vote? Le aħna grupp maqut tal-Partit Nazzjonalista, deċiżjoni mill-grupp parlamentari. Ma David Agius qablet id-deputat Paula Mifsud Bonnici li meta mitluba tikkummenta dwar dan il-vot irreferitna għal dak li qal Agius. Għal Paula Mifsud Bonnici l-astensjoni kienet l-aqwa għażla. Naħseb tkellem il-web diġà u diġà għedna wkoll li konna grupp u deċidejna bħala grupp. Naħseb dik kienet l-ikbar raża li stajna nagħmlu. Id-dikjarazzjonijiet ta' Agius u Mifsud Bonnici saru ftit tassijat wara li Mad Malta Independent Claudette Buttigieg iddikjarat hekk. Xtaqt li kien hemm free vote imma? Deep down iva, xtaqt li kien hemm free vote. Intant il-vot tal-Unjoni Ċivili kompla jiddomina l-ġurnali bat ta' opinjonisti ikomplu janalizzaw dak li ġara nhar it-tnejn fil-Parlament. L-antropologu Mark Anthony Falzon kiteb fit-Times of Malta li l-astensjoni turi li l-estremisti li Falzon sejħilhom hardliners ma ħallew ebda għażla lil Simon Busuttil fi kliem ieħor għaddit tagħhom. Anke Lino Spiteri kiteb dwar is-suġġett u qal li wara dibattitu jaħraq fil-magħluq l-oppożizzjoni għażlet l-aktar mod ċar li biħurit li hija maqsuma. Claire Bonello wkoll kitbet dwar kemm kien ħażin lill Partit Nazzjonalista astjena, mossa li turi nuqqas ta' tmexxija u skont Bonello il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista li la kienet ma naħaw lanqas ma oħra ma ssodisfatt lil ħadd.